Infrastruttura Malta se tkun qed tinvesti 35 miljun euro fuq medda ta' 5 snin sabiex jinbnew rotot ġodda r-roti biex bekk kull min irid jagħmel użu minn dan it-trasport alternattiv ikun jista' jagħmel dan b'mod sigur. Dan l-investiment se jkun akkumpanjat minn strateġija nazzjonali għaċ-ċikliżmu moderna li se tiġi finalizzata mill-stakeholders fi żmien li ġej. L-investiment jinkludi l-identifikazzjoni ta' rotot ta' bankini u infrastruttura għaċ-ċiklisti sabiex dawn ikunu aktar kontinwi, diretti u siguri. Apparti minn hekk ix-xogħlijiet ivarjaw mill-irranġar u twessieħ ta' bankini eżistenti, flimkien ma' infrastruttura li tikkumplimenta l-użu ta' trasport pubbliku fost l-oħrajn. One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon li spjega kif dan l-investiment se jsir f'żona ċentrali biex wara jkompli jinfirex mal-pajjiż. Se nifukaw fuq l-erja tal-Belt Valletta. Il-Belt Valletta marsa imsida fil-bidu. Il-pjan tagħna huwa nestendu din ir-rotot mal-pajjiż kollu b'ħidma ta' diversi snin. U wastqar kif tul dawn l-4 snin l-Aġenzija bniet mal-20 km ta' infrastruttura għal trasport alternattiv. Minkejja dan xorta waħda tinħass li ħtieġa l-aktar investiment f'dan il-qasam, b'mod speċjali sabiex wieħed ikun aktar inċentivat jivvjaġġa minn il-karozza privata tiegħu. Falzon temmiet kif investimenti bħal dawn iwasslu fil-bidla tal-mentalità li tant hemm bżonn dwar it-trasport. Jien naħseb li l-poplu Malti għalhekk ngħidu infrastruttura għan-nies iridu nofrulu alternattiva li hija sigura. U naħseb dan l-investiment x'in isir se jkun jagħmilha iżjed attrajenti għall poplu tagħna biex jesplora modi alternattivi ta' kif jasal minn post għal ieħor.